It-tqejt tal-ewwel ġebla tal-proġett tal-Grupp DB fuq ir-rieħ tal-Bajja ta' San George ta' bidu formali għal proġett li se jirriġenera din iż-żona fil-Mekka tat-turiżmu u d-divertiment f'Malta. Dan se jinkludi lukanda ta' 5,000 bi kważi 400 kamra li se issir bi sħubija ma' Hard Rock International, żewġ torrijiet b'appartamenti f'ambjent lussus u aktar minn 20,000 metru kwadru ta' spazju kummerċjali. Il-proġett jinkludi wkoll spazju għal parkeġġ ta' 1,300 vettura u mal-5,000 metru kwadru ta' spazji pubbliċi ambjentali. Iċ-Chairman tal-Grupp DB, Silvio De Bono, qal li dan mhux ser ikun post iżda destinazzjoni. John Rees, Viċi President tal-Operat tal-Lukandi fi ħdan Hard Rock International, stqar li dan l-iżvilupp ser isaħħaħ l-industrija turistika Maltija billi appella aktar għal vjaġġatur tal-lum. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li wara rkupru tajjeb mill-pandemija id-dħul iġġenerat mill-industrija tat-turiżmu huwa stmat li sal-aħħar tas-sena se jlaħħaq 3,000 miljun euro. Ir-rimarka li r-riżultati minn swieq differenti huma inkoraġġanti fosthom mill-Istati Uniti u mir-Renju Unit. Madankollu qal li mhumiex iċ-ċifri biss li jgħoddu iżda l-importanza tal-kwalità fit-turiżmu fejn banqas wasliet Malta xorta tista' tiġġenera valur b'saħħtu waqt li toffri esperjenza unika. Dr. Abela qal li investimenti privati jgħinu favur din id-direzzjoni b'enfasi fuq il-kwalità fil-prodott turistiku. Żied jgħid li l-Gvern jappoġġja dak li fih jirrenja r-rieda tajba. Il-Prim Ministru temm jgħid li biex nimxu lejn kwalità huwa meħtieġ li l-pajjiż jibqa' jattira investimenti ta' valur u li jagħtu isem lejn dak li joffri l-pajjiż. Dr. Abela tal-kelma li l-appoġġ tal-Gvern ser jibqa' permezz ta' investiment fl-infrastruttura u tkabbir sostenibbli u qal li bekk ikompli jingħata ġejjieni lil dan il-qasam li dejjem kien importanti għall-pajjiż.